Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Il-Prim Ministru Robert Abela indirizza kampanja ta' miżinformazzjoni li qed titgħajjem b'rabta ma' white paper miftuħa għal konsultazzjoni pubblika dwar ġustizzja aktar effettiva mal-vittmi ta' droga. F'dikjarazzjoni ċara fit-tweġibiet lil ġurnalisti, il-Prim Ministru saħaq li l-pieni għat-traffikanti ta' drogi se jibqgħu l-istess, jiġifieri piena massima ta' omor il-ħabs, li tfisser li priġunier missju bħati piena massima fuq beħ ta' droga ikunu fisser li joħroġ mill-ħabs bħala persuna mejta. Il-Prim Ministru Abela spjega li dak miftuħa l-konsultazzjoni huwa dwar diskrezzjoni tal-qorti dwar it-trattazzjoni tagħha quddiem dak akkużat qudiema. Qal li bħalissa dan diġà jeżisti fuq ammont ta' droga li jkun allegatament inqabad bih il-persuna. Mistoqsi dwar il-Caritas, il-Prim Ministru spjega li hemm diskussjonijiet għaddejjin u aċċenna li l-fema tal-Caritas u l-esperti tagħha se tingħata pis enormi. Eżitu ta' dal-proċess ta' konsultazzjoni, aħna morna ant il-poplu, aħna morna ant l-NGOs, ant l-esperti fis-settur. L-eżitu jaf ikun li jgħidu l-nisma. Aħna l-iskop riabilitattiv tal-pina nħossu li m'għandux jirbaħ fuq l-iskop punittiv ta' tpattija tal-pina, dak jgħidulna l-esperti. Skont ma jgħidulna l-esperti, skont ma jgħidilna l-poplu, inqisu ċirkostanzi kollha u ngħaddu għall-aħjar deċiżjoni. Però ewlenija, u nerġa' nenfasizza l-Caritas, se tkun ewlenija sottomissjoni li se tkun qed tagħmel il-Caritas f'dan il-proċess huma l-esperti huma jafu x'qegħdin jaraw, mela ejja nafdaw fihom. Fi żguru dal-gvern ma se jagħmel ebda riforma li se tkun kontra dak illi trid is-soċjetà. Il-Prim Ministru appella biex fuq din ir-riforma b'suġġett tant sensittiv għandna nintrafaw il-fuq mill-partiġjaniżmu. Ma narawx kwistjoni partiġjana politika, kważi li nara jiena oppożizzjoni. Issa tipprova tirbaħ brownie points, punti partiġjani politiċi minn suġġett ta' sensittività nazzjonali. Għaliex? Ejja npoġġu bil-qiegħda u ngħidu jaqbel għal kulħadd jew li nibqgħu kif aħna, jew li mmorru għal din ir-riforma li qed nitkellmu dwar, jew saħansitra inżidu l-pieni. Jien m'għandi ebda diffikultà b'ebda waħda minn dak iċ-ċirkostanzi, ma nemmen għandax tkun xi ħaġa kalibrata. Intant l-għada li l-Gvern ħabbar inizjattiva biex iżżomm stabbli l-prezz ta' 400 prodott essenzjali tal-ikel. Il-Prim Ministru qal li l-Gvern qed jagħti stabbiltà fil-prezzijiet anki jekk kien hemm min qal li ma tista' tagħmel xejn. L-inizjattiva tal-bieraħ fimna u rejna kif l-inflazzjoni hemm żewġ metodi li tittilqala. L-ewwel wieħed huwa billi tixħed iktar flus fil-but tan-nies. Imma mbagħad ukoll li tara li l-flus li l-gvern jixħed fil-but tan-nies ma jkunx ħadd ieħor li jiġbidhom. Kif xħedna l-flus fil-but tan-nies? B'dak l-inizjattivi kollha li semmejtlek ma noħduhomx mill-but tan-nies billi żammejna l-kontijiet tal-enerġija stabbli b'inizjattiva bħal bieraħ li seta' tistabbiltà. Iktar milli enfasi fuq ir-roħs tal-prezzijiet li stabbiltà li l-poplu jaf li għandu dak l-400 prodott sal-baġit illi ġej se jibqgħu bi prezzijiet stabbli. Lil mill-budget qegħdin naraw skont il-Eurostat li rata ta' inflazzjoni fuq il-prodotti tal-ikel se tkun ċediet, jekk ma ċedix u mbagħad nirrevedu l-inizjattiva. Il-Prim Ministru sostna li l-Gvern żamm politika kostanti ta' investiment fin-nies u qal li l-ġid li qed iqassam il-Gvern lin-nies ma jridx jittieħed minn affarijiet oħra u għalhekk intervjena b'inizjattiva li tħabbret il-ħamis u anke bis-sussidji fl-enerġija.